Diskors kompletament distruttiv ta' kap tal-oppożizzjoni negattiv. Din l-opinjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat dwar ir-risposta ta' Simon Busuttil għal budget 2016. Illum assistejna għal diskors kompletament distruttiv ta' kap tal-oppożizzjoni negattiv. Illum naħseb jikklassifika bħala wieħed mill-iktar diskorsi mhux ippreparati, qed mill-iktar diskorsi personali, il-mimli biżbalji fatwali u anke f'waqtiet gideb li qatt sar minn xi politiku fil-Parlament Malti. Hija verament tal-mistija. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar li tlieta fl-għaxija fil-Parlament u se jkollu l-okkażjoni biex primarjament jitkellem dwar l-affarijiet li jinteressaw lill-poplu. Dak alla jrid nieħu l-okkażjoni biex nitkellem dwar l-affarijiet li jinteressaw lill-familji u n-negozji Maltin wawċin, kif ukoll biex nikkorreġi l-iżbalji enormi ekonomiċi u gidbiet oħra li qal il-kap tal-Oppożizzjoni. Grazzi.